Il-Ministeru għall-Artijiet, flimkien mal-Awtorità tal-Artijiet, ħabbar skema ġdida dwar qoti ta' konċessjoni enfitewtika temporanja liċ-ċenswaliti, inkwilini jew operatur ta' proprjetà kummerċjali tal-Gvern. Din l-iskema li hi estensjoni tal-Velletta Shop Scheme imħabbra fl-2015 issa se tkun applikabbli għal proprjetajiet kummerċjali kollha li huma mikrijin jew hemm xi titolu fuqhom mingħand il-Gvern. Għaldaqstant, proprjetà kummerċjali tal-Gvern li għandha konċessjoni enfitewtika valida jew ftehim ta' kirja valida tista' tinbidel f'konċessjoni enfitewtika għal perjodu itwal fuq 50 sena wara li ssir applikazzjoni għal dan il-għan mal-Awtorità tal-Artijiet. Il-proprjetajiet aċċettabbli taħt l-iskema huma istituzzjonijiet mhux residenzjali u edukattivi, akkomodazzjoni turistika u lukandi, uffiċini, ħwienet li jbigħu bl-imnut ikel u xorb, industrija ħafifa u industrija tal-ħażna u distribuzzjoni. Il-kap eżekuttiv tal-Awtorità tal-Artijiet, Robert Vella, spjega aktar fil-fond dwar kif se tkun qed taħdem din l-iskema. L-iskema maħsuba biex tagħti titlu b'saħħtu ta' ċens ta' 50 sena lil dawk kollha li għandhom kirja kummerċjali fi proprjetà kummerċjali tal-Gvern, kif ukoll min għandu ċens kummerċjali imma jisu ħajiskadi fil-viċin allura jkun irid iġeddu biex ikollu titlu iktar b'saħħtu. Dak li jkun issa ħajkun jista' iserraħ rasu li għandu titlu fit-tul, kif ukoll jekk imur il-bank pereżempju biex jissellef għal xi investiment l-istess proprjetà, il-bank fuq 50 sena jisu bħala titlu tajjeb biex ikun jista' jsellef. Il-Ministru għall-Artijiet u l-implementazzjoni tal-programm elettorali, Stefan Ġinżot Soppardi, saħaq kif il-ħidma tal-Gvern qed twassal biex ikun possibbli li jiġu implementati skemi bħal dawn. Din hija wegħda elettorali li qegħdin mill-manifest nagħmluha realtà, hija xi ħaġa li flimkien mal-soċjetà kummerċjali rajna u analizzajna x'inhu ħtiġijiet u bekk qegħdin nofru din l-iskema li se tagħti titolu ta' ċens għal 50 sena b'regoli li huma ċari ferm u li se jagħtu l-opportunità biex is-settur tal-kummerċ ikompli jimxi l qudiem u jsaħħaħ l-investiment u jkattar ix-xogħol.